Inselmilkom u nistedinkom għat-19 il-riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dawn il-ġranet f'moħħi ġew il-funzjonijiet sbieħ li konna niċċelebraw fil-ġimgħa mqazza fil-Bażilika tal-Qabar ta' Kristu f'Ġerusalemm. U ovvjament nhar Ħadd il-Għid u anki fil-ħdud ta' wara il-liturġija kollha kienet tkun iċċentrata fuq jew madwar il-qabar vojt ta' Ġesu. Qabar vojt illi kulħadd matul is-sekli ixxennaq illi jiċċelebra l-misteri qaddisa fih jew madwaru, qabar vojt illi matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum sar is-sinjal li l-mulej Ġesu qam tassew minn bejn l-imwiet. Anki l-Vanġelu tal-Għid almenu filgħodu huwa iċċentrat fuq il-qabar vojt. Għandna 3 personaġġi li ħabbew lil Ġesu illi jmorru lejn il-qabar u jsibuh vojt. U timbet fil-qalb tagħhom il-fidi fil-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Għandna Marija ta' Magdala li kmieni filgħodu meta kien għadu dlam tmur u ssib il-qabar vojt u tmur ixxandar lill-apostli dak li sabet. Pietru u Ġwanni illi skont il-Vanġelu ta' San Ġwan imorru jiġru lejn il-qabar. Jasal Ġwanni l-ewwel imma jidħol fih l-ewwel Pietru. Anki huma jagħmlu l-esperjenza tal-qabar vojt. Tal-qabar illi kien żamm ma' 3 ijiem il-ġisem mejjed tal-imgħallem, tal-qabar li issa vojt iħaddan ġo fih il-faxex illi kien imgeżwer fihom il-ġisem mejjed ta' Ġesu u l-velu ta' fuq wiċċu. San Ġwan jgħid illi Pietru u Ġwanni raw u emnu. Dak il-qabar vojt inissel fihom il-fidi fil-qawmien ta' Ġesu, ta' dak Ġesu illi għal aktar minn darba darbtejn 3 matul il-ħajja tiegħu fuq din l-art kien ħabbar iva il-passjoni u l-mewt tiegħu, ma kien ħabbar ukoll il-qawmien minn bejn l-imwiet. Qabar vojt li jsir sinjal, anzi, qabar vojt li jsir is-sagrament tal-qawmien veru ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Din hija l-festa kbira tal-lum. Aħna nemmnu illi l-imgħallem imsallab tagħna li miet u ndifen qam verament minn bejn l-imwiet. U lilna wkoll joffrilna il-qawmien veru għal-ħajja. Jalla din it-tama tisseddaq fina ħalli verament meta nawguraw li xulxin lejt it-tajjeb inkunu qed nistqarru b'fidi kbira li Ġesu qam verament minn bejn l-imwiet. Il-qabar huwa vojt. Nawguralkom il-lejt it-tajjeb, insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.